Aron Farrugia li Roberta Bela tefaw Ministru tal-Ambjent iprova jiġġustifika tqaċċid bla doċ ta' siġar li sar fl-aħħar snin taħt il-Labor billi ftaħar bil-proġetti li saru min jinborġ. Mistoqsi minn Net News kif jista' l-Labor jitwemmen dwar l-ambjent meta kienu stess li ammetta li l-Labor ma għamel xejn dwar dan is-settur. Aron Farrugia ftaħar bil-proġetti infrastrutturali li saru. Proġetti li ġabu l-kritika ta' ħafna fid-dawl tal-fatt li l-gvern għamel sfreġu mis-siġar li ħass li kienu fin-nofs. Kollega tiegħek qaċċat siġra wara l-oħra kif illum qed titkellmu dwar l-ambjent. Dik hija differenza bejnietna li aħna proġetti bħal Central Link nagħmluhom. Aron Farrugia fl-ebda ħin ma kkundannat tqaċċid ta' siġar li sar mill-Labor minfloku qal li l-poplu u kuntent b'dak li sar għax irid li jsiru l-proġetti. Il-proġetti jsiru għaliex il-poplu Malti hekk irid. Issa ġie l-elezzjoni ġenerali, il-Labor ta' Roberta Bela qed iwiegħed ħafna fl-ambjent u bosta qed jistaqsu kif jista' jitwemmen la darba għamel sfreġ wara l-ieħor fl-aħħar 9 snin fil-gvern.